Volijek konti jitu kumpanija l-Panamu maħżira. Inti komdu. Ma għadin kallem, għandam l mistoqsija. Naħseb għandi dritt namlek il-mistoqsijiet. Għandi dritt namlek il-mistoqsijiet. Komdu b'nies li jiftu kumpanija l-Panama. Intom tiktbu fuq. Komdu b'nies li jiftu kumpanija l-Panama. Intom tiktbu fuq id-darbtejn. Uġibni l-mistoqsija, komdu b'jom. Intom tiktbu fuq id-darbtejn. Inti m'għandekx la fejtik. Ma kellem inti taqbel ma sħabi batijak li gidbet fuqi? Inti taqbel jien il-ġurnalist, jien għamlek il-mistoqsija. Ma jien għandi responsabilità li intom ma tikdbux fuq. Għandek responsabilità li twieġeb il-mistoqsijiet. Twieġeb il-mistoqsijiet. Le, mhux min jikdeb fuqi, ma. Twieġeb il-mistoqsijiet li qed nagħmilek. Komdu b'nies li jiftu kumpanija l-Panama. Tikbu fuqi, u bat inti tiġi staqsini. Komdu b'nies madwarek illi jservu ta' intermedjari. Inti taqbel li kollega tiegħek tikdeb fuqi? Jgħid nagħmilek il-mistoqsija tiegħi. Inti qed tallega li qed fuqek, ma mhux da mhux konfermat. Mhux konfermat? Xejn mhu konfermat. Qed kiteb il-speaker. Tajb. Jiena tinkiteb il-speaker? Ma nafx jekk konfermat. Erġa' jdaħħal jissibek il-speaker issa. Ma issa tin il-filmat. Okay? Tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi? Tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi? Waqfu tin il-filmat? Tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi? Komdu b'nies li jiftu kumpanija fil-Panama. Bil-ħabiba tiegħek kollega bħalek tikdeb fuqi? Le, wieġeb il-mistoqsija tiegħi. Mela ħallina kwiti.